Ir-rata tal-qatt f'Malta x-xahar li għadda kienet bejn wieħed u ieħor in-nofs tar-rata tal-Unjoni Ewropea u ferm inqas minn nofs ir-rata fiż-żona tal-Ewro. Statistika pubblikata mill-Uffiċċju tal-Istatistika tal-Unjoni Ewropea, l-Eurostat, turi li filwaqt li r-rata tal-qatt fl-Unjoni f'Mejju 2020 kienet 6.1% u dik fiż-żona tal-Ewro kienet ta' 6.6%, ir-rata f'Malta kienet ta' 3.1%. Ir-rata tal-qatt f'Malta f'Mejju baqgħet stabbli meta mqabbla max-xahar ta' qabel u hija inqas mir-rati rreġistrati fi Frar u f'Marzu ta' din is-sena. Anki fejn jidħol il-qatt fost dawk ta' taħt il-25 sena, ir-rata ta' Malta x-xahar li għadda kienet inqas minn nofs ta' dik tal-Unjoni Ewropea. Fil-fatt, filwaqt li r-rata tal-qatt fost iż-żgħażagħ f'Malta f'Mejju 2022 kienet 6.4%, ir-rata tal-qatt fost iż-żgħażagħ madwar l-Unjoni Ewropea fl-istess xahar kienet 13.3%, filwaqt li dik taż-żona tal-Ewro kienet 13.1%. L-istatistika tal-Eurostat turi r-rata tal-qatt fost iż-żgħażagħ f'Malta din is-sena naqset b'mod konsistenti, xahar wara xahar.